L-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-mħabba Alla u l-aqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja tfakkar il-San Ġlormu, saċerdotu duttur tal-Knisja. Min kien dan il-qaddis li għex fir-4 seklu u għex fid-deżert, però ma ħaliex il-ħin żgur li kiber u rrid iwassal il-kelma Alla lil kulħadd. Uża l-ħin tajjeb biex jittraduċi il-kelma Alla l-Iskrittura mill-lingwi oriġinali għal-Latin. Għalhekk ejjew nitolbu l-dan il-qaddis illum li aħna inħobbu l-kelma Alla, napprofondixxu fil-kelma Alla, ħalli ngħixu tassew permezz tal-kelma Alla. Impoġġu fuq l-artal tal-mulej l-intenzjonijiet tagħna. Narfu ħtijietna, nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena għaddini b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena. nitolbu. U Alla inti nissilt fis-saċerdot San Ġlormu imħabba kbira u qawwija għal kotba mqazza. Għamel li l-poplu Nisrani jifittex dejjem iżjed il-għajxien spiritwali tiegħu bil-kelma tiegħek u li jinsab fiha u jsib fiha l-għajn tal-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Zakkarija. Dan jgħid il-mulej tal-eżerċti. Għad jiġu popli u nies li jagħmru fil-bliet kbar, u nies ta' belt imorru għand dawk ta' belt oħra u jgħidulhom: imxu, ejjew immorru għand il-mulej nitolbuh il-ħniena u nfittxu l-mulej tal-eżerċti, ngħid għalija sejjer jien ukoll. U l-kotra tal-popli u l-ġnus qawwija jiġu jfittxu l-mulej tal-eżerċti f'Ġerusalemm u jitolbu ħniena tal-mulej. Dan jgħid il-mulej tal-eżerċti: f'dawk il-jiem 10 irġiel mill-ilsna kollha tal-ġnus jaqbdu ludi u jżommuh mit-tarf il-libsa tiegħu u jgħidulu: ħaniġu magħkom għaliex smajna li Alla magħkom. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Għas-salm ngħidu flimkien: Alla u magħna. Alla u magħna. Il-mulej ben għal Sion fuq l-għoljiet imqazza u jħobb il-bibin tagħha aktar mill-amajjar kollha ta' Ġakob. Qobel ta' Alla u jgħid u jgħidu fuqek. Ngħidu flimkien: Alla u magħna. Not ir-Raħab u l-Babilonja ma' dawk li jarfuni. Araw, in-nies tal-Filistja, Tir u Etjopja, dawn twildu hemm. U għal Sion jingħad il-koll il-wieħed u l-ieħor twildu fiha. U Alla l-għol innifsu jwettaqa f'posta. Ngħidu flimkien: Alla u magħna. Jikteb il-mulej fil-ktieb tal-popli, dan twilet hemm u jannu huma u jisfnu daw kollha li jagħmlu fik. Flimkien: Alla u magħna.
bin il-bniedem ġie biex jaqdi u biex jagħtu ħajtu b'fidwa għall-kotra. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Meta qorob għalih iż-żmien li fih kellu jittieħed bid-dinja, Ġesu brieda sħiħa dar u telaq lejn Ġerusalem. U bagħad xi messaġġiera qablu li huma sejrin daħlu f'raħal tas-Samarija biex iħejjulu fejn joqgħod. Iżda hemmhekk ma laqgħuhx billi hu kien sejjer Ġerusalem. Meta raw dan id-dixxipli Ġakbu u Ġwanni qalulu: mulej, tridx ngħidu lin-nar jinżel mis-sema u jeqridhom. Iżdu dar fuqhom u ċanfarhom u marru f'raħal ieħor. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Il-proverbji Maltin huma minjiera ta' erf. U proverbju jgħid hekk: għid li ma min tagħmilha u ngħidlek x'int. Imma mhux dejjem donnu jiġri hekk. Għid li ma min tagħmilha u ngħidlek x'int. Ġakbu u Ġwanni kien ilhom jagħmluha ma' Ġesu żmien twil. Xejn 3 snin żgur. Imma x'kien Ġesu nieżel lejn Ġerusalem biex iwettaq għal kollox ir-rieda tal-Missier u jasal għal passjoni u l-mewt tiegħu fuq is-salib, għadda mir-raħal tas-Samarija u hemmhekk ma laqgħux għax sejjer Ġerusalem. Donnu mhux għax kellhom xi ħaġa personali kontrih, imma għaliex inti sejjer Ġerusalem, is-Samaritani u l-Lut ma kinux jitħamlu. U allura Ġwanni u Ġakbu qalu lil Ġesu, qalu tridx neqirduhom il dawn in-nies lilek ma laqgħux. Kieku Ġwanni u Ġakbu kienu jafuh il-Ġesu, kienu jafu li dak ma kienx il-metodu ta' Ġesu li jeqret, ikisser, ifarrak il-min ma jaqbilx miegħu. Imma jieħu paċenzja, jifhem, jgħin, jgħader, iħobb, hekk jaf jagħmel Ġesu. U għalhekk ċanfarhom għax ma kienux għadhom fehmu li hu jrid imur Ġerusalem u kien għadhom ma fehmux biżżejjed li dan kien ifisser ukoll ċaħda ma jiġix mifhum. Huma kellhom jgħaddu din l-esperjenza miegħu. Aħna fis-Salm responsorjali tlabna hekk: Alla hu magħna. U aħna hekk nixtiequ, hekk nitolbu li Alla jkun magħna, ħalli l-mentalità tagħna u qalbna ikunu malla l-imbirek u nkunu nafuh u jafna u bil-qawwa tiegħu nistgħu nmexxu ħajjitna anke fil-mumenti diffiċli, fil-mumenti jibsin tal-mard, tad-diffikultajiet, tan-nuqqas ta' ftehim. Hemm ikun Alla magħna jekk aħna nafuh, jekk aħna nixtiequ li nikbru f'din ir-relazzjoni tagħna miegħu. U biex nafuh, kif insiru nafuh? San Ġlormu li l-Knisja llum tfakkarna fih, jurina li biex inkunu nafu l-Ġesu u nistgħu nagħmluha miegħu u allura moħħna u qalbna jiġu maġuna miegħu, rridu nkunu nafu l-kelma tiegħu. Il-kelma li għaliha San Ġlormu ta' ħajtu. Traduċiha bil-paċenzja kollha. Dak iż-żmien ma kienx hawn computers, ma kienx hawn affarijiet biex jgħinuk, teknoloġija u x'naf jien, imma bit-talb, bis-sabar, b'ħin twil, bl-istudju, qaleb mill-lingwi oriġinali, l-iskrittura bil-Vulgata, bil-Latin,
dik il-lingwa li kienu jitkellmu biha ħafna dak iż-żmien. Ħalli tiftihem, ħalli tasal u tmur għand kulħadd il-kelma talla. Għaliex kulħadd għandu il-jett li jaraf min hu Alla f'ħajtu. U allura inti trid tieħu l-opportunità biex tikber fil-kelma talla. Il-kelma talla llum qiegħda f'idejna, llum bil-mezzi tal-komunikazzjoni, bil-mezzi soċjali, aħna nsiru nafu aktar il-kelma talla. Imma rridu nfittxuha. Ma tiġix hekk bħal kieku xejn. Irridu nfittxuha. U nfittxuha għaliex? Għax inħobbuha. Ħaġa ma' oħra. U jekk inħobbuha, insiru nifhmu eżatt aħjar min hu Alla f'ħajjitna. Ejjew bil-qawwa tal-Ispirtu talla, bl-imħabba li jurina San Ġlormu, bil-kelma li jagħtina Ġesu illum, aħna nibqgħu verament frabta sħiħa ma' Alla li hu magħna u nikbru fl-imħabba tiegħu permezz tal-kelma tiegħu. Ejjew issa npoġġu quddiem il-mulej it-talb u x-xewqat tagħna. Ħalli tkun il-Knisja bl-awtorità tagħha li ġejja minn Alla li twasslilna din il-kelma talla u tarrafilna kif għandna nifhmuha, kif għandna ngħixuha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħalli tkun il-kelma talla li ddawwal il-mexxejja tal-ġnus, kelma li twassal għal ġustizzja, għal paċi, mhux għal ġlied, il-gwerer u l-mibeda. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħalli kull min hu imġarrab isib fil-kelma talla il-faraġġ u jgħix tassew frabta malla l-imbirek u jkun kapaċi anke fil-momenti diffiċli tal-mart, tal-inġustizzja, ta' nuqqas ta' mħabba, imma jgħix fil-qawwa u l-preżenza talla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-eżis tagħna mejtin li nemnu li l-kelma talla kienet għalihom dawl fit-triq tal-ħajja biex issa huma jgawdu l-mulej għal dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll biex il-kelma talla tkun is-serħan ta' qalbna, il-paċi ta' ħajjitna, il-gwida li fuqha ngħixu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna, tina l-kelma tiegħek ħalli tkun kelma ħajja għax ħaj kien Ġesu li jgħix għalina u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li naħsbu sewwa fuq il-kelma tiegħek kif kien jagħmel is-saċerdot San Ġirolmu. Ħalli bekk nitħejjew aħjar biex nofrulek il-vittma tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il-fuq. Nerfgħu lejn il-mulej. U niżu ħajr u nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej
missir qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullumkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Ġilormu, inti tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha infaħruk u intennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art huma mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fil-għoli ta' smewit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Ożanna fil-għoli ta' smewit. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, taħ li d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġarat il-ħajr, taħ li d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Leone, mal-isqfijiet tagħna Charles, Joe, Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-eżiż tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza l-Omtalla Marija, San Giuseppe l-Apostli, San Ġlormu, San George Preka l-Beati Maltin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna l-mulej Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil nuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek, il-paċi fi żmienna
biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija l-glorja u s-saltna għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb inselmu u nagħtu l-paċi l xulxin l-aħwa. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla danu li neħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjien aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej biex tqarbina li għamilna ferħanin bit-tifkira ta' San Ġlormu tħeġġiġna għat-tagħlim qaddis tiegħek biex nifhmuh sewwa u nimxu fuqu u hekk naslu fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online
jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Araw blima għoża ħabna il-missier. Nistgħu nissejħu u li talla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le resqin leh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Alla tana isma tal-btana, eħlesejna wieqaf mana. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw l-ewwel misteru tad-dbatija, meta Sinjur ta' Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u għereq l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott
tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkejt fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkejt fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkejt fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkejt fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkejt fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkejt fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkejt fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkejt fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik isma tal-btana, dak li twilet Ġesu li twilet għalina, rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dbatija, meta s-sinu ta' Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkejt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkejt fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkejt fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkejt fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkejt fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkejt fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkejt fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkejt fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkejt fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkejt fost in-nisa
imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina li tikun bniedem bħalna. O Ġesu, għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irbeħ kollha wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur Jesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana, dak li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu, għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur Jesu Kristu kien mobbi s-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa
imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana Ġesu, li twilet għalina li tikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-dbatija, meta s-Sir ta' Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina u għal dnubitna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bi grazzja mimlija, l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima lik tagħna. Amen. Marija bi grazzja mimlija, l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija, l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija, l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija, l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna,
Għalik isma talbtana Ġesu li twilet għalina, rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, u għajn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik sultana, om tal-ħnina ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek ngħidu għaliex aħna it-turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek u tal-ħnina, u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Santu Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Qazza xeba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja Talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed natħanina. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq kull imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tal-Aqda. Itlob għalina. Bib tas sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraċ tal-imniktin. Itlob għalina. Faraċ tal-migranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minaj l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella fis-sema. Itlob għalina. Sultana tar-Rożarju mqaddis. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Tlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għatilina għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa
ونجاودوا لنا تديم بكريستو سيدنا. آمين. سمك الأركانجلو وادخل علينا في التقبيدة، كن انت لينونة تانا كونترا الخزن والتنصيص الديمونيو. يرزنوا ولا نطلبوك بالهرقة، انت لقوى فوسط القطية السما، ادفى بالقوة تالا في الإيخ الانفرن للشيطان والسبيرت خزينة الأخرى اللي يتجروا في الدنيا عالتلفين الأرواح. آمين. سلم عليك خريست الفداي وعروس الفيرجن ماريا، ليلة كلا فضالك اللي ابنه فيك ماريا قادة الفدوشيا تخا ميك كريستو تروم بخلا راجل أدولت. ومقدس جوزيبي كن مسير علينا وكل ومشينا في الطريق الحية، هقلالنا الجراتسيا الحنينة والكوراج وحرسنا من كل دني. آمين. سان جوزيب، اطلب علينا. سان باستيان مارتري، اطلب علينا. سان توروكو، اطلب علينا. سان باول مسيرنا، اطلب علينا. سان بوبليو، اطلب علينا. سان جورج بريكا، اطلب علينا. بياتو ناتسيو فالزون، اطلب علينا. بياتا أديوداتا بيزاني. اطلب علينا. انتم قديسين بروتكتوري تانا. اطلبوا الله علينا. وعلى اللي في دان الساكرامنت العجب حليت لنا التفكيرة الباسيون تيك، عطينا نطلبوك لنقيموا المستيرو الجسم والدم تيك، اك لنحصوا فينا بلايدا داك اللي ربختلنا الفدوة تيك، انت اللي تعيش بالسلطان على ديم تديم. آمين. يكون امبيرك الله، امبيرك لسه مقدس تيو، امبيرك جيسو كريستو فيرو الله وفيرو بنيدم، امبيرك لسه تا جيسو، امبيرك القلب قديسة تيو، امبيرك الدم عزيز تيو، امبيرك جيسو في السانتيسيمو ساكرامنت تالارتال، امبيرك السبيرتو سانتو باراكليتو، امبيركا الكبيرة مطلة ماريا سانتيسيما، امبيركا المقدسة وماكولاتا كونشيتسيوني تخا، امبيرك التلوخ جلوريوس تخا في السما، امبيرك لسم تا ماريا فيرجن وام، امبيرك سان جوزيب عروس كاستيسيمو تخا، امبيرك الله فلانجلي والقديسين كلها تيو.